Ħdejja għandi il-Jessica kif inti? Alright, inti? Tider tajjeb, Thank tider you. tajjeb ħafna. Jessica, inti bħala persuna, taf toħodha telfa? Naħseb u rejt biċċar li nof noħodha telfa. Tajjeb, le, just in case biex jektu oħra dis-sena tkun lesta. Preparata ħafna li għad. Preparata li tajjeb. Kif qed tħossok, taħseb l-għandek ċans? Ma nafx għandix nixtieq li jkolli ċansu. Kemm jien diplomatiku. Hemm aħjar minnek, mhux vera. Le, naħseb hemm aħjar minn Ekku, ekku. L-ispiżerija miftuħa. Għazin. Il-bombi. Jina l-unika nizdit lek xiftit affarijiet li jisom meta tkellimt ma' n-nies dejquni biex forsi tirranġom, fimt? Bħal għanejlek ara, il-banketti moġbuhom. Maġbuħomx. Moġbuhom, xo, il-libsa tijak moġbutomx, il-backing vocals, il-make-up mux li tant kien tajjeb, il-lirika, il-mużika tal-kanzunetta mal-bqija vera tajjeb, proset. Melin xej ma joġbok, kifet najli prosi. Jien li wasalt sew biżejjed, onestament. Xtaqt Oh, mux saw tista tasal, bejn tista tasal iktar. Franklin, ma nafx smajċ il-pols dal-ħodu, imma inti qiegħed fuq qoddim, taf? Le, asnaf. Kif qed tħossok li qiegħed fuq qoddim bil-pols? Issa li qed tgħid li ovvja u ferħan, jalla nibqgħu hekk. Ara nitnejjek mhux vera ta' Kemm int kattiv, ja. Prosek kemm kantajtu tajjeb. Imma ġibdu li l-attenzjoni kien hemm xi ħadd qed jistona sa nara minnu naqbadkom. Tajna kollha propjament imma xorta kantajna tajjeb, men. Ħares proset ħafna ta' diska, ċisima diska tiegħek. Breakaway. U meta ħattina break u tieqaf tidħol għalih dal-festival għajt. Tistenna. Meta? Tistenna, sa' titlaq l-vuċi. Hawnhekk minn Uwejja, l-ewwel net proset ħafna tal-kanzunetta. Thank you. Thank you ħafna ħafna. Mhux di ta' l-oħra. L-oħra ħin. Di ma tantx sabiħa. Alright, okay. Mort mhux ħażin naħseb. Mort tajjeb, mhux ħażin. Dik opinju kwatt għandu dritt tal-opinjoni, mhux ħażin rajt hekk, mis-semifinali għaddejt issa għal-finali u issa fejn taħseb li ħajmissek tmur? Vienna. Jew id-dar? Le, Vienna. Id-dar, zejna. Oj, ma jmissaj kun, id-dar. U jabali ta' nilħaq mur id-dar qabel Vienna. Kem tagħmel? Ismani, minnaw xaqt najdlek proset ħafna tal-kanzunetta. Fil-fatt, jienu nismaħħa għala tajnejja u vera kanzunetta sabiħ. Nirringrazzjak ħafna. Iċċuċata li xin tiftaħajnek un battara li l-ek u jarġaj bdilek. Daqsekku. Isma xini dil-ħagġa li kulħab bil-kaxxi intom? Kaxxi xiġifieri. L-kaxxi għaw. Daw, fimni, stilu, stil. Stil, jek kunu tridu anka handbags kapaċi jien li nifem fit-teleshopping, nsiblek xiewiet. Kif tirnexxilek konċerta daqsek li ħatirba? Min ixċerta ta' Waj, mejja, ember. Over, anka l-stickers. U fejta, għatandim kien imweħħel. Waj, ejja, kon sinċira, vera? U għandek karozza l-esta biex mur tamel karkejd, illi. Jina karozza second hand għand għasittini. Jina m'għandix bżonn nider, jina ninstema' ma. Fil-kas naħbuk wara xi ħaġa wara tista' titlissa. Dak l-importanti għalija. Hekk ma tix tkun xi ħaġa kbira biex naħbuk wara. Wara l-pjano toqgħod ngħid. Daqshekk. Proset Eleanor verament mor tajjeb il-bieraħ wara l-kanzunetta. Waħdi ġifieri. Vera kont tajba ħafna proset. Grazzi. Anka l-backing vocals kienu tajbin, minti liktar li kont tajba. Kont ġat laj backing vocal maġuli, ġifieri għandek esperjenza kbira f'dal-qasam. ħafna, ma joġobni il-backing. Ma smajnik tiftaħar ejja. Kollu titkessa għedha. Għanna l għalaris ma tkunx temmen fil-song. Le, minti titkessa, ta' jena ħanirbaħ jena. Anka l-karkarem, l-streamers u għek. U ekku għamnek wasanna fl-axħar ta' dan il-feature. Jena jista' jkun li niġilura, jista' jkun li noqotaw. Iktar it-tinu għahda najdlek. All right. Għax jizbagħit.